Il-Gvern huwa kommess li jieħu miżuri biex skont il-weda elettorali tal-Partit Laburista il-ħinijiet ta' childcare centers jiżdiedu qabel u wara l-ħin tal-iskola. Fil-fatt qegħdin isiru taħdidiet mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol biex jitfasslu proposti konkreti. Ħabbar dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna waqt it-tielet laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar id-dokument qabel il-budget li saret f'Għawdex. Il-Ministru Cicluna sostna li hemm bżonn ta' investiment orjentat tal-Gżira ta' Għawdex biex jinħolqu opportunitajiet ta' impjiegi f'Għawdex stess. Huwa tenna li Għawdex għandu jgawdi mill-proġett pilota ta' rappreżentanza Għawdxija fi Brussell. Meta kien qed jagħti r-reazzjonijiet tiegħu għal kummenti tal-pubbliku preżenti għall-laqgħa, il-Ministru tal-Finanzi qal li l-Gvern kien qed jaħdem biex iktar xogħol amministrattiv ta' back office fis-settur pubbliku isir minn Għawdex. Il-Ministru Cicluna qal li hemm il-bżonn ukoll li jinħatar Kunsill Reġjonali f'Għawdex għaż-żgħażagħ biex dawn ukoll ikollhom sem attiv fit-twettieq tal-politika f'Għawdex. Dwar il-qagħda ekonomika l-Ministru Cicluna fisser kif bħalissa hija kajmana, però qiegħda tikber. L-aħħar statistika bejn April u Ġunju turi li x-xogħol żdied bi 2.2% u dan waqt li kompla jiżdied il-konsum u naqset l-inċertezza. Fil-laqgħa ta' konsultazzjoni ħasemmu wkoll il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo li fisser kif il-Gżira Għawdxija għandha sfidi kbar iżda fl-istess waqt għandha potenzjal kbir. Il-Ministeru għal Għawdex qed jaħdem fuq pjan holistiku biex Għawdex jibqa' jiżviluppa b'mod sostenibbli u għalhekk hemm ivvotat 19 miljun euro għal dan il-għan. Il-Ministru Refalo ħabbar ukoll li se jkun hemm inċentivi biex il-ħaddiema Għawdxin jibqgħu jitħarġu speċjalment fis-settur tal-IT u online gaming. Pjan ieħor li tinbena l-ewwel dar tal-anzjani f'Għawdex b'140 sodda kif ukoll li jibda s-servizz ta' katamaran bejn il-Gżejjer Maltin.